Għall-40 anniversarju minn jum il-Ħelsien ġiet inawgurata wirja bl-isem Behind Closed Doors li qed tittella Forti Sant'Anġlu. Din il-wirja se twassal rakkonti li seħħew f'dan il-post waqt il-ħakma mill-flottarjali bejn l-1906 u l-1979. Waqt l-inawgurazzjoni il-Ministru għall-Kultura Brittanniċi qal li l-wirja hija differenti minn oħrajn u li l-pubbliku se jara bosta esibiti minn esperjenzi differenti. Din il-wirja hija differenza li hawnhekk qed naraw ir-rakkonti tal-Maltin u l-Brittanniċi illi kienu propju jaħdmu fil-Forti Sant'Anġlu li dak iż-żmien kienet l-HMS Sant'Anġlu. Din il-wirja qed tittella minn Heritage Malta bilan li toħloq esperjenza sħiħa bil-viżitaturi jistgħu jissieħbu b'mod interattiv mal-flottarjali. Il-wirja se tkun mifruxa f'5 partijiet tal-Forti Sant'Anġlu fejn il-viżitaturi se jesploraw u jiskopru l-istorja ta' dan il-bini militari flimkien mal-ħajja li kien hemm f'din il-forti. Fosthom se jkun hemm dormitorju, il-bar u kif ukoll uniformijiet li kienu jintlibsu f'dak iż-żmien bil-wirja se tibqa' miftuħa sa Settembru li ġej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.